Il-Prim Ministru Joseph Muscat għażel li ma jweġibx mistoqsijiet tal-ġurnalisti u dan minkejja li l-ġurnalisti kienu msejħa biex jattendu konferenza tal-aħbarijiet. F'kull pajjiż demokratiku il-ġurnalisti jitħallew jistaqsu l-mistoqsijiet tagħhom fit-tmiem konferenza tal-aħbarijiet, iżda mhux fil-każ ta' Malta fejn il-Prim Ministru ħareġ il-barra mingħajr ma ħa mistoqsija waħda. Wieħed mill-uffiċjali ta' Kastilja der imbarazzat bis-sitwazzjoni fil-waqt li l-eks ġurnalista tas Super One, Ramona Attart, li llum taħdem Kastilja, qalet lil ġurnalisti biex jibatu email. Din mhux l-ewwel darba li l-Prim Ministru jew Ministri tal-Gvern irrifjutaw li jwieġbu lill-ġurnalisti. Il-bieraħ il-Ministru Joe Mizzi saħansitra ikkanċella konferenza tal-aħbarijiet wara li ħalla lil ġurnalisti jistennew kważi sija sħiħa. Il-ġurnalisti kienu informati bil-konferenza tal-aħbarijiet 3 kwarti biss qabel bdiet u matula tħabbar li bank privat se jgħaddi fidejn sidin ġodda.